Tul il-jum tas-Sibt l-elettorat beda jeżerċita d-dritt tal-vot fil-elezzjoni ġenerali 2022. Il-votazzjoni bikrija l min mhux se jivvota s-Sibt 26 ta' Marzu fetħet fis-7 ta' filgħodu. B'kollox hemm 8760 persuna li setgħu jivvotaw fil-votazzjoni bikrija għal diversi raġunijiet fosthom għaliex se jkunu rikoverati fi sptar nhar l-elezzjoni jew għax se jkunu msefrin. Hemm 3453 li applikaw biex jivvotaw fil-votazzjoni bikrija, 1518 l-anzjan li joqogħdu fid-djar tal-anzjani qed jivvotaw fuq il-polza tal-vot skont f'liema lokalità tinsab id-dar tal-anzjani u bl-istess maniera ser ikunu qed jivvotaw 875 persuna f'San Vincenz de Paul. Dan fil-waqt li 2203 anzjani se jivvotaw fuq il-polza tal-vot skont id-distrett li ġejjin minnu. 180 persuna oħra li ser jivvotaw f'din il-votazzjoni bikrija bħalissa jinsabu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u mhumiex sentenzjati u 531 persuna oħra huma pożittivi għal COVID-19 jew jinsabu fi kwarantina. Intant fost dawk minn tal-ewwel li votaw fil-votazzjoni bikrija kien hemm Roberta Mezzola li marret tivvota kmieni. F'kummenti li tat lill-midja Roberta Mezzola qalet li għamlet dmira bħala ċittadina u votat. Għamilt dmiri bħala ċittadina Maltija votajt f'din l-elezzjoni, proċess demokratiku importanti li għandu qatt jittieħed for granted. Il-Maltin ta' qabilna ġildu ħafna u s-siltu biex ikollna il-possibilità li nażlu ir-rappreżentanti tagħna. Fil-fatt meta naraw x'qed jiġri wkoll waqt it-traċedja li qed isseħħ fl-Ukrajina fil-gwerra li hemm ma ġebna tista' tgħid naraw kemm il-proċess demokratiku rid jiġi missielet għalih kuljum. Jiena nappella lil kull min għandu dmir jivvota f'din l-elezzjoni li jiġi jivvota u jażel ir-rappreżentanza tiegħu. Bosta minn dawk li huma eliġibbli jivvotaw fil-votazzjoni bikrija sal-ġimgħa f'nofsinhar kellhom jagħmlu d-dikjerazzjoni mal-Kummissjoni Elettorali.